Din is-sena il-baħar tagħna laħaq temperatura rekord, dik ta' 31.5 gradi Celsius. Dwar dan Net News tkellem mal-professur Alan Dejdun li spjegalna kif apparti li din hija temperatura inkwetanti għax hija għolja u inkwetanti wkoll il-fatt li din intlaħqet fil-bidu tal-perjodu tas-sajf. Is-sena dik li nsejħula marine heat wave li tkun anomalija, jiġifieri li t-temperatura tal-baħar tkun fermola minn normal għal numru ta' ġranet konsekuttivi, ħafna drabi mill-inqas 5 ġranet, qed nilħquha iktar u iktar kmieni fejn qabel forsi konna nilħqu ċertu temperaturi u dawn marine heat waves f'Awwissu Settembru. Dis-sena sħana u ċertu temperaturi qed jintlaħqu f'Lulju u fl-ewwel parti ta' Lulju. Il-professur Dejdun spjegalna wkoll li temperaturi simili tkejlu anke f'partijiet oħra fil-Mediterran fejn ma tistennix temperaturi daqshekk għolja fosthom fin-naħa ta' isfel ta' Franza. Dawn it-temperaturi iħallu effetti varji, xi wħud li narawhom malajr u oħrajn li jaf nibdew narawhom wara numru ta' snin. Fost dawn l-impatti li qed naraw fil-preżent insibu il-maltempati li qed jolqtu lill-Mediterran pat-tromba li laqtet l-isqalija. L-impatti fuq il-baħar jiġifieri huma kbar ukoll għax anke qed naraw ċertu maltempati fil-Mediterran li s-saħħa tagħhom dejjem tkun iktar u iktar vjolenti. Jiġifieri ċertu temp anomalu anke sa milux kellek fis-sqallija dik it-tromba tal-arja. Inti daw iktar m'għandek differenzi fit-temperatura bejn l-arja u l-baħar tajjeb iktar ħajkollok daw il-fenomenu iktar intensivi. Barra ovvjament l-impatt fuq il-ħlejjaq li jgħixu fil-baħar, jiġifieri aħna qed naraw biss l-impatt fuq il-bniedem, imma l-impatti fuq il-ħlejjaq tal-baħar, jiġifieri jiżdiedu pereżempju ċertu mart f'ċertu ħlejjaq li aħna familjari magħha anke fir-rizzi pereżempju. Barra minn hekk din iż-żieda fit-temperatura tal-baħar twassal għal invażjoni ta' speċi aljeni li deħlin minn ibħra oħrajn. Daw iktar ħajnfirxu ħajkompetu mal-ispeċi indiġeni li għandna fil-baħar tagħna. Sem xi ħud minnhom li orrajt jittieklu, jiġifieri n-nies qed nużaw bħal ċertu granċijiet, il-blue swimmer crab, għandna speċi anke tajnija isem Malt illum tant infirxet il-qawsalla, imma mbagħad hemm oħrajn li jagħmlu ħsara ma jittiklux u saħansitru huma velenużi. Pereżempju nistennew ukoll il-lionfish li tiġi f'Malta, li tidher f'Malta din qabdet it-Tunisija u Sqallija li di orrajt ittiekel imma di għandha xewk velenuż u perikolus tkun taf kif naddafa u di tiekol ammont kbir ta' ħut u m'hemm tista' tgħid kważi xejn li jikolha. Sitwazzjoni li tħalli impatt fuq speċi li normalment jinstabu fil-Baħar Mediterran bħal lampuki u it-ton. Jaf ikollok speċi oħrajn li jpassu viċin Malta li aħna niddependu fuqhom bħal pereżempju. Jiġifieri dan li aħna tinħawdu s-sistema, t-temperaturi jinbidlu and so on, il-lampuka m'għandek l-ebda garanzija li tibqa' tpassi viċin Malta, di tpassi skont fejn issib l-ikel tagħha. Sekk it-temperatura ħajeffettwa l-ikel tal-lampuka, taf tbiddillek ir-rotot tagħha. L-istess bħat-ton. Dejdun għamel referenza wkoll għal fatt li f'dawn l-aħħar snin rajna wkoll żieda ta' fkieren li qed ibejtu f'Malta. Fenomenu li huwa wkoll relatat ma' żieda fit-temperaturi tal-baħar. Aħna konna jisna antiċipajna naqra li dis-sena ħajkonna rekord ta' bejtiet, infatti dis-sena ntlaħaq il-rekord ta' 8. Għaliex għax aħna konna qed nirċievu aħbarijiet minn nies bid-dajjes li qed joħorġu jistadu l-barra ħafna, speċjalment fin-nofsinhar ta' Malta. Li daw kienu qed jaraw ammonti kbar ta' fkieren qed jgħumu lejn Malta. Fekruna fin-nofsinhar ta' Malta mhix xi ħaġa, hija xi ħaġa relativament komuni. Imma ammonti kbar, jiġifieri kienu qed jgħidulna fl-aħħar ta' Ġunju u Lulju isma' ġejjin ammonti kbar ta' fkieren possibilment jifqu Malta. Għattifan l-għodi ta' 8 bejtiet dis-sena mhijiex taqsek sorpriża. Se da jista' jkun bħal l-istess bħal tal-bumerin ta' sis jista' jkun jiddependi ħabba t-temperatura. Għaliex ġew s-soltu kienu jbejtu fix-xtut fis-sawt fin-nofsinhar tal-Mediterran, qed nitkellmu ħafna bejtiet fil-Libja pereżempju tal-fkieren u tal-bumerin fl-Ilvant, il-Greċja, Ċipru, Kreta u t-Turkija. Issek it-temperatura l-Mediterran dejjem qed jisħon, daw tisibu li ċertu areas tal-Mediterran bħal fin-nord u anke l-west qed isiru iktar sħan u tajbin għalihom. L-Ambaxxatur Malti tal-Oċeani spjega wkoll li l-baħar qed jinbidel b'rata maġla ħafna u għalhekk iridu nkunu kapaċi nifhmu, nosservaw u ninvestu fir-riċerka tal-baħar.